Il-Grupp Malti ta' Lukandi u Resorts DB jażel li jkompli investi fil-qasam turistiku f'pajjiżna. Dan hu evidenti fl-investiment ta' 32 miljun euro fil-Lukanda San Antonio. Investiment li se jikkomoda għażjed turisti u joffri iżjed faċilitajiet taħt il-kunċett tal-all inclusive. Flimkien mal-investiment li sar fil-Lukanda Seabank, il-grupp DB investa 72 miljun euro fi żmien 3 snin. B'dan il-pass il-grupp DB sar it-tieni grupp ta' katina ta' Lukandi u Resorts f'Malta. Id-direttur Vincent De Giorgio stqar li dan juri l-fiduċja li dan il-grupp għandu lejn il-ġejjeni ta' pajjiżna. Dak l-ammonti ta' flus aħna naraw li ħajkun hemm ir-return tagħhom u dana ma jiġix mix-xejn. Ovvjament għandna fiduċja fil-gvern, fil-pajjiż kif qed qabel u wkoll qegħdin naraw illi ir-return tagħhom ħajkun sod matul is-snin li ġejjin. Il-Prim Ministru Joseph Muscat preżenti għall-okkażjoni għall-investiment bħal dan se jħalli frott fl-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru faħħar il-fatt li dan il-grupp mar lil innu sar franchise element li għadu pjuttost lura f'pajjiżna. Il-Prim Ministru refera żieda fit-turiżmu li pajjiżna ra f'Jannar ta' din is-sena meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Joseph Muscat stqar li l-ottimizmu li qed jiddomina f'pajjiżna se jsarraf f'għajnuna negozjanti. Dan ukoll permezz ta' roħs ta' 25% fil-kontijiet li se jidħol fis-seħħ fl-aħħar ta' Marzu. Fil-fatt il-Lukanda San Antonio se tifranka mal-160,000 euro fis-sena.